Il-paċi maħkum, eżisti, mill-qalbi nixtieq nilqakom għal darb'oħra dan il-programm Jewandi fejn il-Mulej Ġesu għal darb'oħra fil-mixja tagħna x'qatt ma jaqta' qalbu minna, eżisti jgħid, irid jidħol mill-ġdid f'ħajjitna u din hija barka, din hija grazzja lek il-Mulej qed jagħtina li nistgħu hekk verament nisimgħu din il-kelma tal-Mulej. Għadkom ma tafux grazzja jeżisti jgħid li l-Mulej jagħtina dil-opportunità li jagħtina anka il-mezzi, is-sitwazzjonijiet, il-ftuħ, iċ-ċans li nistgħu nsimgħu l-kelma tiegħu. Xi drabi jekk nintaqa' ma' realtajiet barra minn Malta, ta' nies kemm huma mċaħdin mill-kelma tagħha, għax m'għandhomx min iwassalilhom. Aħna f'Malta għandna barka kbira eżisti jgħid b'tant saċerdoti, b'tant taqdiet, b'tant persuni li l-Mulej tagħhom id-don tal-kelma illi jibnuna jwasluna l-kelma tal-Mulej Ġesu. Inħeġġiġkom biex ma nħadduwiex for granted. Ma nħadduwiex isha mixejn. Jekk aħna nifqu nisimgħu l-kelma tagħha, nisimgħu biss li nafusna, nisimgħu x'għandha xtejt id-dinja u x'għandu xejt ix-xitan. U ħafna drabi meta nisimgħu li nafusna d-dinja x'xitan, jew xi gari jew xi affarijiet negattivi, jew affarijiet li ma jtunix tama, jew affarijiet li jagħtuna tama falsa, dak li nisimgħu. Il-Mulej dak li jidinna huwa verità anke jekk mhux dejjem naqblu miegħu, anke jekk mhux dejjem nifhmuh, anke jekk xi drabi rrabjana. Pero fl-aħħar mill-aħħar dak li jidinna hu jagħtina l-paċi vera għax huwa Alla u jafna aktar milli aħna nafu nfusna. Għalhekk nilqakom il-kol eżisti jgħid nixtieq insellem il-sħabi fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, kemm min jaħdem hemmhekk kif ukoll ir-residenti, il-familjari kollha tagħhom, xi ħadd li huwa vittma forsi ta' xi ħadd li qed hemm. Insellem il-morda, l-anzjani, iż-żgħażagħ, il-koppji, il-miżżewġin, saċerdoti reliġjużi, dak li jsegwuna anke barra minn Malta. B'mezzi differenti ta' komunikazzjoni nilqakom il-koll ħan nisimgħu dak li Ġesu għandu xejdinna llum. Ir-riflessjoni tagħna llum ħad tkun mibnija fuq il-Vanġelu ta' San Ġwan, skont San Ġwan kapitlu 18 minn vrus 33 sa 37. Il-Vanġelu jgħidinek. Pilatu reġa' daħal fil-Pretorju sejjaħ il-Ġesu għallu: Inti s-sultan tal-Lut? Ġesu wieġeb: Dan qiegħed tgħidu int minn moħħok jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi? Pilatu wieġbu: Mela jiena ludi, kien il-poplu tiegħek u l-qasisin il-kbar li tgħu f'idejja, x'għamilt? Ġesu wieġeb: Is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, l-qasis tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ngħatax f'idejn il-lut. Imma ta' bil-ħaq saltnati mhijiex tagħhom. Pilatu qallu: Mela inti sultan? U Ġesu wieġbu: Int qiegħed tgħidu? Jien sultan. Jien għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Dan il-Vanġelu eżisti jgħid maħud minn parti mill-Passjoni kif mod jgħallinna mir-Rabba Evangelista San Ġwan, jiffoka fuq dialogu bejn Pilatu u bejn Ġesu dwar l-identità ta' Ġesu. Jgħidlu in sultan fil-fatti aħna nafu li meta Pilatu mbatt tal-ordni biex Ġesu jiġi msallab fuq is-salib kien hemm miktub bil-Ludi, bil-Grieku u bil-Latin Ġesu ta' Nazzaret is-Sultan tal-Lut. Ħaġa li l-Lut anka kkontestawa u qallu lil Pilatu immissek ktib dan qal li hu s-sultan tal-Lut. Pilatu qalhom dak issa li ktibt ktibtu. Eżisti jgħid Ġesu hawnhekk ma jiċħaċċ il-fatt li juġi biex isaltan. Però huwa sultan ħafna differenti mill-mod kif forsi d-dinja timmaġinaħ, il-mod kif forsi n-nies ħasbu illi dan is-sultan kellu jkun. Fil-Vanġelu naraw per eżempju li n-nies kellhom l-idea li dan is-sultan kellu jkun xi ħadd popolari, xi ħadd ta' poter, xi ħadd li se jħilishom bir-Rumani. Irridu jagħmluh sultan minħabba l-mirakli anke suċċessi tiegħu meta Ġesu temma l-folla tan-nies immultiplika l-ħobs per eżempju, ġrew warah biex jagħmluh sultan, però Ġesu jaħrab. Għaliex Ġesu li saltan mhux minn fuq dar il-bżonn tan-nies jew minn fuq xi ħaġa li tagħmlu sensazzjonali jew popolari. Ġesu li tisalta minn fuq is-salib. Ġesu li huwa jsalta minn fuq l-owda tas-salib. Ġesu li tisalta bl-imħabba, Ġesu li tjerbaħ
bl-mħabba u bl-ola mħabba li taħt li l-anfisa li l-kulħat akkost tad-batija, akkost li jiġi ferud bid-nub tagħna. Ġesu li turina x'iġifieri saltan vera. Ġesu l-ewwel ħaġa li rridu nifhmu f'Ġesu Sultan. Dan Ġesu ġi saltan billi ġi jirbaħ il-ħażen, billi ġi jirbaħ id-nub. Però Ġesu lilna s-sultan li jirbaħ id-nub, li jirbaħ il-ħażen, li jirbaħ ix-xitan, lilna jiskandalizzana. Għax ħafna drabi aħna naħsbu illi tistarbaħ il-ħażen billi taqret il-ħażen. U Ġesu ma qerritx il-ħażen. Ġesu l-ħażen ma qerdux, ix-xitan għadu jdur jaqgħod. In-nies għadhom jam aħna għadna nagħmlu d-nubiet. Fil-qlub tagħna nħossu ġibda l-dnub. Inħarsu madwarna għadna naraw il-ħażen. Allura ngħidhom ma' Ġesu kif rebaħ il-ħażen meta għadna naraw dan kollu. Ġesu ma rebaħx il-ħażen billi qerret il-ħażen. Ġesu rebaħ il-ħażen billi sofriħ. Billi għamel lilu nifsu vitma tal-ħażen. Din hija kbira tafux. U din tiskandalizzana. Għaliex minu vitma tal-ħażen huwa xi ħadd li mhux potenti, mhux qawwi. Minu vitma tal-ħażen xi ħadd li jidher dajjef. Minu vitma tal-ħażen xi ħadd li jidher limitat, xi ħadd li l-ħażen allura huwa akbar minnu. Allura jsir vitma tiegħu. Jekk inti aqwa mill-ħażen, inti m'intix vitma tiegħu, inti tirbħu, inti kollok kontroll fuqu. U hawnhekk il-mulejja ħawadna. Għax aħna nemlu f'dan Alla li jista' kollox, però quddiem il-ħażen ma jerbħux billi jeqirdu, billi joqtlu, billi jisparixxieh, imma billi jisofriħ. Dina forsi kieku aħna konna Alla, ma konniex nagħmlu hekk. U aħna li nippretendu tan drabi li aħna Alla u niddettaw l-Alla x'għandu jagħmel fl-erf tiegħu u ntuħ il-pariri aħna kieku nistgħu, allura l-mulej jiskandalizzana jħawadna. Għaliex il-kurċifiss? Għaliex Ġesu jisaltan dan il-mod? Ġesu jisaltan fuq il-ħażen billi jisofriħ. U hawnhekk Ġesu jagħtina tagħlima kbira. Jagħtina tagħlima kbira fil-ħajja tagħna. Illi l-imħabba ma taqritx fejn l-affarijiet sejrin ħażina. Qasbam ġenġla ma jiksirix, mhux bih nemni ma jitfieħx. Imma l-imħabba tibqa' preżenti u s-sofri l-iżbalji, s-sofri l-inġustizzji u tirbaħhom bl-imħabba stess. Mhux billi taqret il-ħażen li jsir, imma billi tarbaħ il-ħażen li jsir bl-imħabba. U din il-loġika ta' Ġesu eżistijej biex ngħidlek waqt li hija loġika divina, però x'inha naħseb li hija anke loġika umana. Għaliex ħudu pereżempju intqajt ma' tant każijiet ta' ġenituri li għandhom uliedhom sfortunatament maħkuma minn xi vizzju bid-droga. Illi kif isolvu għadin? Jaqbdu joqtlu l-uliedhom biex jeqerdu l-ħażen ta' droga? Le. Anzi, jibku jweġġu meta xi ħadd minn uliedhom imut b'xi overdose ta' droga. Kif jirbħu id-droga il-ġenituri ta' drug addict? Bl-imħabba. Billi jsofru d-batija ta' binhom, ta' bintom. Billi jsofru l-konsegwenzi. Kemm ġenituri li rajt għaddejjin mid-batijiet kbar u xi drab li qasu kun jifilu jgħaddu aktar minnhom u jgħidulek nixtieq neħles. Mhux għax ma jħobbux il-uliedhom, imma x'tant iġibuhom f'sitwazzjoni jibsa. Imma l-maġġoranza tal-ġenituri u anke dawk li sibuha diffiċli ta' xewqa tagħhom hija li jħobbu. Jirbħuha bl-imħabba. Mhux billi teqridilhom it-tifel, mhux billi teqret il-ħażen li jagħmel jew lilu, imma billi terbaħ bl-imħabba, bil-paċenzja, billi tibqa' hemm, billi tagħmel ħiltek, billi tibqa' tissapporti, billi tibqa' tittama, billi tagħmel lili ma torqodx, billi tieħu fuqek l-istess batija li jibnek bintek qed tikkawżalek, bit-tama li jibnek u bintek joħorġu minnha. Sek bniedem kapaċi jħobbna nil-mod eżiż ġenituri. Jekk kapaċi jħobbu b'dan il-mod. Li s-sofru d-batija ta' ulietkom, mux tridu l-erda ta' ulietkom. Da' stanti uħor Alla, ek jerbaħ il-ħażen tiegħi, mux billi jqeret lili, ma billi jisofriħu. U lili jibqatin it-tama, jibqatin it-ċans, dan huwa Alla eżistijaj, dan u l-kurċifiss, dan huwa kif Ġesu
isaltan. Isaltan bil-mħabba, isaltan mhux billi jeqret, allura ma jisaltanx bil-violenza. Il-violenza hekk tipprova issaltan billi taqret. Araw il-gwerra li għandna jeżisti anka fi żminijietna. Pajjiż jipprova jeqret pajjiż ieħor biex jisaltan fuqu. Ġesu ma jisaltanx bil-violenza. Kemm għandna bżonn eżisti anke dir-realtà li Ġesu ma jisaltanx bil-violenza ma bl-imħabba anke quddiem il-ħażen, bl-imħabba u l-ħnina jisaltan. Għandna bżonn li din l-għamla ta' kif Ġesu jisaltan issir lifestyle fir-relazzjonijiet tagħna, fil-mod kif aħna ngħixu. Ħafna drabi eżisti r-relazzjonijiet tagħna, ħbiberi, żwieġ, familja, xogħol, fil-Knisja, hemm ħafna violenza fihom. Hemm ħafna violenza, int m'intix ħatejx bi-violenza. Ma tistax tħobb fejn hemm il-violenza eżisti. Meta aħna nkunu violenti fuq xulxin fil-kliem. Meta nkunu violenti meta xi ħadd jerfa' jdejh fuq xi ħadd ieħor. Violenza meta xi ħadd jabbuża minn ħadd ieħor sesswalment. Kemm jekk huma persuni li huma żgħar taħt l-età, vulnerabbli, jew sexual harassment fuq il-post tax-xogħol, tipprova taħkem lil xi ħadd, jew tipprova tirrejpja lil xi ħadd, jew tisforza lil xi ħadd li jkoll ir-relazzjoni sesswali miegħek, jew timponli lek innifsek fuq xi ħadd li bil-fors irid joħroġ miegħek inkella tagħmilha jew tagħmilu ħajtu miżerja. Violenza li xi drabi toħroġ biskiet maħbubin tiegħi. Meta inti tiskot u tifnil dak li jkun bis-silenzju. Violenza oħra. Violenza meta inti tsekzek it-taqta ix-xerret mal-affami tgħid diskors li mhux vera. Ix-xi għandar żball ta' xi ħadd. Kulħadd jista' jiżbalja, għaliex irridu nagħmlu hekk mill-iżbalji ta' xulxin, irridu nsawtu l-xulxin, nħamġu l-xulxin, intalluhom fuq l-internet, fuq is-social media. Nitkellmu bl-attoċ left right and center fuq xulxin xi violenza eżisti. U naħsbu li b'daqshekk xi drabi ħajkonna l-kontroll fuq is-sitwazzjonijiet kemm aħna boloħ, kemm inti blaħ. Jekk tirraġuna hekk jew temmen il-min jirraġuna b'dan il-mod. Bil-violenza eżisti qatt ma nsibuha żewġ. Bil-violenza m'hemmx l-imħabba. Ejjew noqogħdu attenti li fir-relazzjonijiet tagħna di tendenza għal violenza fiżika, emotiva, fid-diskors verbali, nagħmlu ħilitna kollha biex niġġildula, biex neqfula. Ejjew nimitaw il-Ġesu li ma jisaltanx, ma jirbaħx, ma jidħolx relazzjoni magħna fuq is-salib billi jkun violenti magħna. Eżisti. Mod ieħor kif Ġesu nistgħu ninterpretaw dan Ġesu sultan fuq is-salib, din l-imħabba tiegħu, hija kif Ġesu nnifsu din fissira fil-ġest li għamel qabel ma tela fuq is-salib eżistijej. Fil-ġest tal-aħħar ċena fl-istess Vanġelu ta' San Ġwan meta Ġesu ħasel saqaj l-apostli. Ġesu hemmhekk jorina kif huwa jsaltan. Isaltan mhux billi jibbossja n-nies għam the boss u kulħadd irid jagħmel ngħid jien. Isaltan billi jilbes il-fardal u jaqdi eżisti. Hawnhekk għandna sultan umli illi jaqdina kif qalilna u stess li huma ġiex biex ikun moqdi ma biex jaqdi u jagħti ħajtu fidwa għall-kotra. Kemm aħna l-insara għandna bżonn niskopru mill-ġdid u dejjem mod profond dan l-ispirtu ta' qadi. Li inti jekk għandek xi tip ta' poter, jekk għandek xi tip ta' ħakma, fis-soċjetà jekk int politiku, jekk għandek xi poter fil-biznis, fix-xogħol tiegħek, jekk għandek poter fil-Knisja, bista tkun il-Papa, l-Isqof, kardinal, kappillan, saċerdot, leader ta' komunità, katekista, int minn int l-awtorità, il-poter u hemmhekk biex inti sservi, biex inti taqdi. U eżisti meta aħna nippruvaw insaltnu mingħajr servizz mingħajr qadi insiru korrotti kemm fis-soċjetà kif ukoll fil-Knisja. Għax min isaltan bil-ħakma għandu qalb korrotta, mhuwiex persuna umli, mhuwiex persuna ġenwin. Għax meta inti s-saltan, meta inti l-awtorità, meta inti b'xi mod tuża bħakma li timponi
b'mod ta' nerġa' nuża l-kelma violenza ma' b'mod li mhux ta' qadi. Allura inti tfittex lilek innifsek u mhux il-persuna l-oħrajn. Il-qadi vera nisrani, it-tħaddim tal-poter f'sens Kristjan huwa meta inti tpoġġi lilek innifsek għas-servizz tal-ieħor. Mhux tinqedab lieħor għas-servizz tiegħek, mhux tinqedab l-awtorità bil-pożizzjoni tiegħek biex tgħatti xawatek jew tgħaddi xawat ħadd ieħor. U dan jista' jiġri fil-Knisja u dan jista' jiġri fis-soċjetà. Meta l-awtorità ssir korrotta u ma tibqax aktar għas-servizz tal-bniedem, għas-servizz tan-nies, imma tinqedab l-awtorità li għandek għas-servizz tiegħek jew il-klikka tiegħek int korrott. Kemm fis-soċjetà, kemm fil-Knisja. Eżisti. U din hija waħda mill-pjagi li għandna fi żminijietna. Il-festa ta' Kristu Re, Kristu jsaltan li bil-qadi tiegħu titlum titkun moment fejn aħna nitolbu l-mulej jagħtina l-fejqam il-korruzzjoni. Il-korruzzjoni fis-soċjetà u l-korruzzjoni fi ħdan il-Knisja, u l-korruzzjoni fuq ix-xogħol, il-korruzzjoni fil-familja fejn hemm kull forma ta' awtorità hemm it-tendenza u t-tentazzjoni għal-korruzzjoni. Meta int mhux taqdi imma tkun moqdi u tuħu vantaġġ mill-pożizzjoni tiegħek, mis-sitwazzjoni tiegħek u l-poter flok jgħallmek tilbes fardal, il-poter iddawru għall-vantaġġ tiegħek. Eżisti jgħid. Kemm hija kera meta tiġri din kullimkien, kemm hija kraħ meta tiġri fil-Knisja. Kemm hija ikraħ meta jkollna korruzzjoni interna fi ħdan il-komunità nisranija stess. Meta min għandu xi responsabilità ta' poter awtorità fil-Knisja, jużal fantaġġ tiegħu u mhu biex jgħaddi kemm hija kera. Jekk hija kundannabbli jeżisti jgħid fis-soċjetà, hija wis iktar kundannabbli fil-Knisja. Għax il-Knisja trid tkun sinjal ċar ta' dan Kristu li ġi biex jgħaddi u mhux biex ikun moqdi. U għalhekk nixtieq nagħmel appell kull min għandu xi forma ta' awtorità fil-Knisja jeżisti jgħid. Kull min jgħid xi forma ta' tmexxija. Mhux għalfejn tkun l-isqof il-kappellan, tista' tkun grupp żgħar li qed tmexxi fi ħdan il-komunità, kummissjoni x'inhi. Irridu nirrealizzaw aħna din hemmhekk biex naqdu, irridu nsaltnu bl-imħabba, b'servizz, b'umiltà. Eżisti jgħid. U mhux naħkmu l-oħrajn biex jaqdu lilna. Ejjew verament inwarbu din it-tendenza, ejjew niġġildula maħbubin tiegħi fil-ħajja tagħna. Għax hija tendenza ta' fux, hija tentazzjoni fina ta' kull minnu fil-poter. Nixtieq ħafna li nħallu dan il-Ġesù msallab jagħmlilna sejħa biex inkunu fil-verità u biex nikkonvertu. Inħallu sejħa ta' Ġesù eżisti jgħid biex quddiem sinjali ta' korruzzjoni fis-soċjetà u fil-Knisja inbaxxu rasna, numiljaw ruħna u nikkonvertu eżisti jgħid. U nneħħu darba għal dejjem. Inneħħu darba l dejjem kull element ta' korruzzjoni fis-soċjetà u fil-Knisja. Għaliex kif jgħid il-Papa Franġisku, tandrabi huma l-foqra illi jkollhom il-ħalsu il-prezz vera ta' fejjem il-korruzzjoni. Il-foqra huma n-nies li m'għandhomx il-vuċi ħafna drabi. Nies li huma limitati, li m'għandhomx ir-riżorsi, kemm fis-soċjetà u kemm fil-Knisja. Illi huma jbatu l-prezz tagħna. Ħafna drabi huma l-vittma ta' fejn hemm il-korruzzjoni fis-soċjetà u fil-Knisja. U ftakru Ġesù identifika lilu nifsu mal-fqir. Kull ma għamiltu mal-oħrajn għamiltuh miegħi. Kull ma għamiltux mal-oħrajn ma għamiltuhx miegħi. Meta int tpoġġi lilek innifsek f'awtorità fiċ-ċentru, meta int ma taqdix l-oħrajn ma tiġi servut int bl-awtorità li għandek int minn int, il-konsegwenza li jibgħat il-fqir ibgħat il-batut. Ħbib tiegħi. Ara taħsbux illi quddiem Kristu li huwa ħanin u li hu ġust fejn hemm il-korruzzjoni ħanoħduha scot free. Id-demm ta' min qed isofri minħabba l-korruzzjoni tiegħek se jitlaq quddiem Alla. U Alla se jisma' dik il-karba. U Alla se jagħmel ġustizzja. Tandrab il-korruzzjoni tama lil-min u korrott u mhux kapaċi jibqa' jara u jgħaddi minn fuq l-irjus u joħloq vittmi kbar ta' ġustizzja. Insisti jgħid jasal il-mument meta l-karba tal-foqra tasal quddiem Alla u Alla jismagħha u int li int korrott
والله إلو يعطيك تشانس باش تكونفرتي ولا يصل مومنت في داك اللي ما وصلش بين هنا لعميك يصل بالجستيتسيا تياو على كي يونر ودن السي هذا السي كريستو يسالتانا كريستو يقدب المحبة كريستو يقدب الملتا كريستو ما يهوش فانتاج من البوتر تياو تعالى عليه نفسه إما تشكن جي يقدب لنا يلا طريق الصليب الطريق تا كريستو سلطان مسلا بتورينا كيف احنا نربحو الحزن بالمحبة u kif l-autorità, il-poter li jista jkunna u xinu nużawx b-servizz għall-oħrajn għax Ġesu hekk għada u hekk salta. Jalla dil kelma noħduha b'ħafna serjetà fil-mixja tal-ħajja tagħna. Indiminent għażis hija għażis oħti. Jiena se inkom il-qalb għal qata tal-qalb li jmissej Wandi, laqa fejn aħna nistgħu nħallu l-mulej jiġi salta fil-qalb tagħna li jiġi jaqdina bil-maħfra tiegħu, bil-fejqan tiegħu, bil-kelma tiegħu. Ejjew nifetħu għal-prezenza ħajja ta' Ġesu. Ejja wintom ġibu l-ħattuħor magħkom. Fl-aħħar nitolbu mal-morda kollha li tiġu organizzaw trasport ta' xulxin. Fitxu l-Facebook page tiegħi Father Heidi li ma kisibu l-avviżi kollha tal-laqat ejja Wandi. Sarà tant minn qalbi nitlobkom sabiex nitolbu għal xulxin, intom għalija u jiena għalikom u l-paċi magħkom u kunu berkin.